Żvilupp ġdid tal-anzjanità attiva f'Malta bit-twaqqif ta' awtorità ġdida li seġġor ir-responsabbiltà li tistabbilixxi, tissorvelja u tenforza standards ta' kwalità fis-servizzi pubbliċi u privati li jingħataw l-anzjani. Dan jinkludi djar tal-anzjani, ċentri ta' matul il-jum u servizzi oħra ta' kura għal dawn il-kategoriji vulnerabbli. Fl-inaugurazzjoni tal-Awtorità l-Standards tal-Anzjani, is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paula Ġużgalja qal li l-OPSA ser tassigura l-ħarsien ta' drittijiet tal-anzjani u qiegħda titfassal liġi ġdida li tirregola lil kull min ikollu kuntatt mal-anzjani. Importanza li ma jsirx abbuż. Ħafna drabi sfortunatament jekk ħajsir abbuż f'dawn il-postijiet mhux faċli ħafna diffiċli anzi li jirnexxilek tinduna bih. U allura hija xi ħaġa ferm importanti wkoll li bħala gvern qegħdin naħdmu bħalissa fuq liġi. Dr. Ġużgalja qal li twaqqif tal-OPSA huwa pass ieħor quddiem fit-tisjieħ ta' 3 pilastri ewlenin fil-kura tal-anzjani: il-prestazzjoni, s-sigurtà u l-kontroll. Fl-inaugurazzjoni l-espert internazzjonali fil-qasam tad-dimensja, l-Professur Richard Fleming, spjega kif l-element tal-ambjent immedjat li jgħixu fih l-anzjani jaffettwa l-kwalità ta' ħajjithom. The quality of the building is more important than any medication, for example, that residents or people take. We want people to feel safe and comfortable, but we don't want them to feel imprisoned and, secured. Il-kap eżekuttiv tal-OPSA, George Fenech, spjega li din l-awtorità ser tkun il-mezz li jassigura li l-anzjani nataw l-għajnuna u s-support meħtieġ fil-komunità jew fil-faċilitajiet residenzjali. Regolamenti ċari u spezzjonijiet regolari biex ikunu identifikati sinjali bikrija ta' abbuż jew negliġenza u tittieħed azzjoni f'waqta.